Mela, l-lum World Car Free Day. Naħseb aħjar xi darba neħħu l-karozza u nużaw xi ħaġa oħra. Illum sejjer ix-xogħol bir-rota. Kif id-dinja it-tlieta markat il-Jum Internazzjonali ta' bla karozzi, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil iddeċida li jmexxi bl-eżempju u jmur id-dar ċentrali bir-rota. Iżda dak li suppost kien messaġġ pożittiv mill-kap nazzjonalista malajr ġie interpretat bħala messanxena minn bosta li raw il-filmat ta' Busuttil fuq Facebook. Filmat li bl-aktar mod ċar juri karozza ta' tip Seat Ibiza issegwi lil Simon Busuttil, jew uffiċjali tas-sigurtà jew inkella impjegati tad-dar ċentrali iġorru l-ġlekk u l-bagalja taċ-ċiklist. Li użguru li min kienet isuq il-karozza rid jidher ukoll fil-filmat għaliex minkejja x-xemx tiżreġ ħalla d-dawl tal-karozza mixawl tul it-triq kollha. Dan biex ma nsemmux il-possibilità ta' vettura oħra li kienet fuq quddiem biex tagħmel it-triq u tiġbed il-filmat. Dan kollu jipponta għal konklużjoni waħda u ovvja. Għal karozza li mużax, Simon Busuttil ħareġ mill-inqas karozza oħra biex isegwih u ġorlu l-bagalja. Li ma karozza sa filgħaxija kienet għadha parkjata barra d-dar ċentrali. Intant, Malta se tkun qed tiċċelebra l-Jum Nazzjonali ta' bla karozzi nhar il-Ħadd, 27 ta' Settembru, b'diversi attivitajiet madwar il-pajjiż. Pas-sena l-oħra, is-servizz tal-lanċa lejn il-Belt Valletta se jkun imraħħas filwaqt li triq Sant'Anna fil-Furjana se tkun magħluqa għat-traffiku.